Chris Farrugia huwa riċerkatur żagħżugħ li stareċ aspett qadim tal-sinna blenti friska, l-idjomi. Chris laqa l-istedina tagħna u fisrilna x'nifhmu sewwa sew bil-kelma idjoma u kif stareġ din il-kategorija ta' tradizzjoni orali tagħna. L-idjoma hija dik il-frażi li ma nistax nifhmuha jekk inħarsu lejn il-kliem tagħha biss, iżda rridu nħarsu lejn it-tifsira moħbija tagħha, jiġifieri t-tifsira metaforika. Madankollu hemm ċertu idjomi wkoll li jistgħu jinftehmu kemm mod letterali u kemm mod idiomatiku. Pereżempju, jekk inħarsu lejn l-idjoma telef il-baxla, nista' nifhmuha kemm mod letterali, jiġifieri li xi ħadd li verament telef il-baxla, u kif ukoll b'mod idiomatiku, jiġifieri li xi ħadd irrabja jew inkella t-tieni tifsira tagħha hija wkoll li xi ħadd telef id-direzzjoni f'ħajtu u mhux miexi fis-sewwa. Din it-tifsira nista' nifhmuha billi nħarsu lejn il-kuntest tal-idjoma li fih qed tintuża. Il-ġabriet tal-idjoma Maltin s'issa saru b'żewġ modi, bil-mod alfabetiku u bil-mod tematiku. Bl-ewwel mod, bil-mod alfabetiku, l-idjoma tinġabar skont l-ewwel ittra tal-kelma prinċipali tagħha. Filwaqt li bit-tieni mod, l-idjoma titniżżel fil-kategorija tematika tagħha wkoll skont il-kelma prinċipali tagħha. Pereżempju, jekk nieħdu l-idjoma qalba ħadra bl-ewwel mod, bil-mod alfabetiku, tinġabar taħt littra E skont il-kelma qalbu, filwaqt li bit-tieni mod, bil-mod tematiku, l-idjoma tinġabar fil-kategorija tal-partijiet tal-ġisem skont ukoll il-kelma qalbu. Bħala ġabrit Maltin nistgħu morru lura għall-1828 għal ktejjeb ta' Michele Anton Vassalli li jismu Motti, Aforizmi e Proverbi. F'dan il-ktejjeb nistgħu nsibu primarjament wil, però insibu xi idjomi wkoll bħal sejjer lura bħal qabru. Bejn l-1934 u l-1939 fil-rivista Il-Malti Vincenzo Mifsud Bonnici ġabar sensiela ta' ġabriet tal-idjoma Maltin bl-isem Ajdut Maltin. F'dawn is-sensiela ta' ġabriet insibu idjomi bħal pereżempju dritt ċema. Waħda mill-aktar ġabriet importanti li għandna tal-idjoma Maltin hija dik ta' Karl Fenwick li ħarġet fl-1984. Din hija l-akbar ġabra li għandna s'issa tal-idjomi Maltin. Din saret bil-mod alfabetiku, jiġifieri pereżempju idjoma bħal kemm u fanfru inġabret taħt il-littra F skont il-kelma fanfru. Xogħlijiet li saru bil-mod tematiku huma dawk ta' Claire Millivella li ħareġ fl-2013 kif ukoll ta' Tarċisu Zarb li ħareġ fl-1997. L-iskop tat-teżina tiegħi kien li noffri mod ġdid ta' tqassim billi nikklassifika l-idjomi Maltin f'kunċetti diversi. Uħud minn dawn il-kunċetti kienu twil u qasir, kattif u qalbu tajba, kif ukoll kunċetti oħra bħal il-nervi u r-rabja u l-imwiet. L-idjomi inġabru skont is-semantika tagħhom jew it-tifsira tagħhom b'tali mod li l-idjomi fil-kunċetti huma sinonimi għal xulxin jew tal-anqas jixxiebu ħafna fit-tifsira tagħhom. Bħala eżempju nistgħu nieħdu il-kunċett kattif li fih insibu idjomi bħal wiċċ ta' kelb, qalbu ħadra u qisu erodi. B'dan il-mod, bħalma għandna teżawru għal kliem li jxiebaħ fit-tifsira, hekk inġabar ukoll teżawru għall-idjomi li jinxiebu fit-tifsira tagħhom. ċerti kunċetti samthom f'sottokunċetti bit-tifsira partikolari tagħhom li kollha x'taqsam mal-kunċett ewlieni. Pereżempju, jekk nieħdu l-kunċett tal-inkwiet, fih qassam sottokunċett bl-idjomi li jfissru li jriesaq xi jawġ, bħal beda jberraq u ġejja bi kbira. Fl-istess kunċett, qassamt ukoll sottokunċett ieħor bit-tifsira li xi ħadd qiegħed fl-inkwiet, bħal pereżempju l-idjoma daħal f'xi basla.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.